Id-Diagnostic Imaging Unit fir-Residenza San Vincenz de Paul kompla jsaħħaħ is-servizzi tiegħu bl-introduzzjoni tat-tielet magna tal-ultrasound, din id-darba waħda speċjalizzata fil-qasam tal-muskoloskeletali. Dan l-investiment ta' 85,000 euro se jwassal biex anzjani residenti f'San Vincenz u oħrajn minn 60 sena l-fuq li jgħixu fil-komunità jew fid-djar ta' kura jkollhom aċċess għal aktar servizzi mediċi speċjalizzati. Jirriżulta li fl-aħħar snin, it-testijiet tad-Diagnostic Imaging Unit żdiedu minn madwar 2000 fis-sena fl-2021 għal 2000 fix-xahar din is-sena. Issa l-magna l-ġdida toffri metodu sikur u mingħajr radjazzjoni biex jiġu eżaminati l-miskoli, il-ligamenti, il-ġogi u t-tessuti rotob oħrajn. Permezz ta' immaġini f'ħin reali, l-ispeċjalisti jistgħu jaslu għal djanjosi aktar preċiża f'każi ta' korriment, infjammazzjoni u kundizzjonijiet oħrajn. Dan is-servizz jkompli jżid mal-firxa ta' eżamijiet offruti f'San Vincenz de Paul fejn diġà jsiru MRIs, CT scans, X-rays, fluoroskopi u bone densities. Waqt żjara fuq il-post is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva, Deo De Battista, qal li dan l-investiment u pass ieħor importanti biex aktar servizzi tas-saħħa jkunu aċċessibbli għall-anzjani filwaqt li tkompli tissaħħaħ is-sistema tas-saħħa. U spjega li l-investiment f'teknoloġija ġdida għandu lan li joffri aktar servizzi qrib l-anzjani waqt li ċerti eżamijiet li kienu jsiru fl-Isptar Mater Dei issa qed jsiru f'San Vincenz de Paul. Din il-magna tgħin biex issir iktar diagnosi ta' diversi tipi ta' patoloġiji, speċjalment dawk li għandhom x'jaqsmu ma' soft tissue, xiġifieri ma' tendons, jekk għandekx ligaments iffjammati jew xi forma ta' artrita, mingħajr l-użu tal-X-rays. Imma apparti hekk ma li barra li tgħinna fid-diagnosi, tgħinna biex nagħmlu therapeutic, jiġifieri tgħinna biex nagħtu it-titqiba, pereżempju, fejn suppost. Preżenti għaż-żjara tas-Segretarju Parlamentari kien hemm il-Kap Eżekuttiv ta' San Vincenz, Jorgen Sunes, fost oħrajn.